Noel Borchedli, l-eks segretarju privat ta' Tonio Fenek, ammetta fil-qorti li xaħħam minn kuntratturi li ffinanzjaw il-kampanja elettorali tal-Ministru tal-Finanzi. Fil-qorti ntqal li Noel Borchedli ta' 67 sena mill-Gżira ħa flus mingħand l-iżviluppaturi JPM Brothers biex ikun jista' jirranġa multi li ħarġu minn dipartimenti li jqgħu taħt il-Ministeru tal-Finanzi. Borchedli li bħalissa jokkupa l-kariga ta' direttur tal-Gozo Channel kien interdetjat li jfisser li ma jistax jivvota, jixtri proprjetà u jidher f'kuntratti fost l-oħrajn u għanata libertà kundizzjonata 3 snin. Dwar il-każ tkellimna mal-editur maniġerjali tal-Media Today, Xavier Balzan. Din hija akkuża serja li tirrifletti mhux biss fuq Tonio Fenek kif ukoll fuq il-gvern kollu kemm hu. Dan huwa pajjiż fejn kollox jgħaddi, dan huwa pajjiż fejn il-moralità li Alla jbierek nużawha f'affarijiet bħal divorzju l-familja, imma il-moralità tal-ministri, tal-politiċi tagħna, tal-partiti, din tip ta' moralità ma tiġi applikata fejn għandek nies li kienu viċċin il-Ministru Tonio Fenek, li ħadmu id fit ma' Tonio Fenek li ammettow ta' min jgħid ukoll li l-qorti iddeċidiet 3 snin suspended sentence u interdet f'dak għal dak iż-żmien. Kieku kien xi ħadd ieħor x'kienet tagħmel il-qorti? Mistoqsija interessanti. U mistoqsija oħra interessanti hija xejn ma jeħel fuq dal-gvern. Ġifieri dak kollu li jiġri fuq dal-gvern, dak kollu li jiġri fuq Tonio Fenek ma jiġri xejn, forsi il-Madonna li tibki ttina risposta.